Merħba lura. L-esperjenza spiritwali kif irriflettejna sissa f'din is-serje ċkejkna tlaqana ma' Alla. Imma wkoll ma' nafusna. Fl-istadji ta' Erikson dwar l-iżvilupp tal-bniedem, iż-żożija hija deskritta bħala iż-żmien li fih niskopri u niżviluppa dak li jien. U bla dubju din mhijiex skoperta biss taż-żożija għax nemmen illi inkomplu ngħixuha fil-komplement tal-ħajja. Abraham ukoll kellu bidla jew żvilupp fl-identità tiegħu saħansitra fl-isem. X'wassal għal dan? Ara ħanibda mill-fatt li inti semmejt li din hija mixja fil-ħajja li tkompli tul il-ħajja kollha. Tagħmel ħafna sens. Fil-fatt jekk ikollna nieħdu l-istadji ta' Erikson, jiena nara li jiffitja qisu ngwanta il-kliem tal-poeta nazzjonali Duncan. Meta ddeskriva l-baħar bħala żagħżugħ ta' dejjem. Ma naħseb li l-bniedem huwa żagħżugħ ta' dejjem. Għaliex dakinhar li l-bniedem jaqaf ifittex u jiskopri l-identità tiegħu imut. Fil-fatt, kemm hu sabiħ meta niltaqa' ma' anzjan, meta niltaqgħu ma' anzjan li għadhom ifittxu, għadhom mimlien enerġija minkejja li forsi għandhom mobility problems jew minkejja il-limiti li l-anzjanità tagħhom toffrilhom, però tarhom dan l-ispirtu żagħżugħ appuntu kif ngħidu. Importanti li l-bniedem jibqa' dejjem ifittex. Għaliex kif għedt dakinhar li l-bniedem jaqaf ifittex imut. Issa ovvjament inti fil-mistoqsija tiegħek fakkarni fl-aħħar parti tagħha. Mela. Abraham ukoll kellu bidla fl-iżvilupp ta' identità tiegħu saħansitra l-isem. Sewwa. U x'wassal għal dan? Fil-fatt jiena semmejt l-40 sena fl-ewwel taħdita tagħna. U għedna li l-40 sena huma l-kompletezza ta' żmien. Naħseb jiena l-ħajja tal-bniedem, fil-fatt Erikson jitkellem minn diversi stadji. Naħseb jiena kull stadju ta' Erikson nistgħu nqisuh bħala 40 sena. Mhux għax fiżikament huwa 40 sena, iżda simbolikament huwa żmien partikolari. Iż-żożija, speċjalment it-teenage, hija il-persuna li għandha l-options kollha qudiemha. Ġeneralment aħna għandna choice of subjects, choice of career. Nibdew naraw l-anzjanità dal-bot, hopefully, fingers crossed, il-mewta dal-bot, għandna l-ħajja kollha qudiemna, allura nibdew nħossuna b'koll enerġija ħalli nagħmlu id-deċiżjoni tagħna. Naħseb fażi oħra hija l-middle age, għalhekk l-40 sena ta' Abraham hekk għax aħna ngħidu mal-40 jittanta bil-Malti, ma mbagħad life begins at 40 bl-Ingliż ukoll, jiġifieri tagħmel sens. F'dawn l-40 sena fil-middle age il-bniedem jerġa' jħares lura, jara ftit id-deċiżjonijiet li jagħmel u jara l-identità tiegħu kif tista' titrasforma. U jiena nara li s-sejħa ta' Abraham kienet hawn fil-fatt. Fil-waqt li Abram jibqa' Abram għal tul, fil-moment li fih Alla mbagħad jibda jwettaq il-weda tiegħu, l-isem jinbidel għal Abraham. Tajjeb li ngħidu li mhux mill-ewwel mhux ma' sejħa nbidel l-isem, imma fil-proċess, iżda imma narawha tul il-vjaġġ. U tagħmel sens għaliex il-vjaġġ huwa biss l-ewwel pass, u mbagħad tibda terraq. U x'inhu dan l-bdil fl-isem fil-ħajja ta' Abraham? Irridu nifhmu ftit xejn illudi. L-isem għax tajjeb li ngħidu li fl-iskrittura l-isem mhux biss it-tikketta li l-ġenituri jtuna dakinhar li nitwildu jibqgħu biex biha jibqgħu jsejħulna tul ħajjitna kollha. Jew jekk ġejjin forsi minn villaġġ jew raħal nużaw il-laqam biex nidentifikaw lilna nfusna, iżda huwa proprju l-identità tal-persuna. U jekk l-ewwel isem kien Abram li tfisser il-kelma ab missier u ram mill-verb rum li tkun imkabbar, missier il-gburija. U forsi dan jagħtina ħiel mill-fatt li Abram baqa' ikkakmat mal-ġid li kellu. Bil-mod il-mod tul dan il-vjaġġ Abram trasforma walla at a certain point sejjaħlu Abraham. L-akka naħseb kien ikun idea li kieku tajni la rasa u ġibniha il-ħe
Għaliex l-Ebrajk huwa bil-kontra tal-Malti. L-akka fl-aħħar tal-kelma ma tinħassx, f'nofs il-kelma tinħass bil-kontra tagħna tal-lingwa tagħna. Abraham, ab baqa' missier, imma mhux ram iżda Raham. Derivata minn reħem li tfisser jew ġuf jew ħniena. L-Ebrajk l-isem jew in-nom għal ġuf u ħniena huma l-istess. They are used interchangeably. Propju għax fil-ġuf naħseb hemm l-ikbar ħniena li l-om tagħti spazju minn ġisimha tarbija, eċetera, eċetera. U fil-fatt missier il-ġuf kien għaliex minnu sar missier kotra kbira ta' ġnus. Iżda Abraham li juri li l-nifsu anke bħala missier il-ħniena. Meta wera ħniena ma' Lot bosta drabi, meta Lot kien fi problemi, għamel il-vjaġġ u ħelsu. Meta ġew biex jinfirdu lil Lot taħ il-possibilità li jażel l-aħjar parti tal-art, u fil-fatt hekk għamel Lot, ġifieri turi ruħha anke b'mod fiżiku din il-ħaġa. Allura l-identità li titrasforma tul il-ħajja. Alla lek jibdel isem lill-Abraham. U allura tajjeb li nieqaf ftit u nirrifletti isma' jiena fejn qiegħed fil-ħajja tiegħi, forsi għadni fil-bidu, fiż-żgħożija. Allura nibda ngħid isma' l-identità tiegħi fejni, kif ħatibda tifforma. Jekk jiena qiegħed fil-middle age nħares lura ngħid tara għamilt ċertu deċiżjonijiet, wasalt saw. L-identità tiegħi kif trasformat minn minn kont żagħżugħ u issa li qed inħares il quddiem fit-tieni nofs tal-ħajja tiegħi. Qed nara li hemm iktar limiti. Mela allura x'inhuma dawk il-limiti li issa qed jitrasformaw forsi l-identità tiegħi skont l-istat tiegħi li jistgħu blajna Alla nasal għall-anzjanità. U hemmhekk fl-anzjanità fejn il-limiti tiegħi huma l-maksimum. Kif l-identità tiegħi ħa titrasforma ruħha skont l-istat il-ġdid tiegħi. U biex nagħmlu aktar immedjata f'dan ir-randan, fejn hi l-identità tiegħi u fejn sejra? Interessanti. Kif qed nitkellmu fuq il-bidla? Mistoqsija li toħroġ mill-episodju tal-offerta ta' Eżak. B'mod leġittimu hija Alla jerġa' jibdielu allura. Il-Marelli, bomba nukleari di. Alla jerġa' jibdielu, min jaf kemm il-drabi saqsejnija lilna nfusna. Meta nkunu mixjin at 1000 km/h kif il-ħajja tagħna mdorri ngħixuha u jitfaċċa ħajt qudiemna u nidħlu fih u tgħid imma Alla biddel il-ħsieb. Imma Alla x'inhu jagħmel hawn. U interessanti għaliex Abraham twilidlu Eżak ta' 99 sena. Sara kienet well within her 80s. God bless her. Żgur. Ovvjament naħseb huwa l-mod ta' kif l-awtur sagru qed jgħidilna isma' qed jurina l-impossibilità tal-ħaġa, mhux bil-fors kellhom dik l-età. X'qalb kollha Sara madhom. Mhux. X'ta' diżordi Meta tara d-batija u tqulu ġieħ tal-las. Allura Alla jerġa' jibdielu Marelli għal xiex talbu li jissagrifika lill-ibnu. U aħna ħafna drabi ħadniha b'mod litterali bħala a test in the fate. Which at the end of the day it is a test in the fate. Alla qiegħed jipprova u jgħaddi lil Abraham il-prova tal-fidi tiegħu. Iżda jiena naħseb li hija ħafna iktar minn hekk. Jiena naħseb hija id-don ta' Alla lill-Abraham biex jiskopri il-vera fatherhood tiegħu. Ħannuża kliem inqas tqil biex niftehmu. Ejja nilbsu is-sandli l-qorq ta' Abraham u ta' Sara għal ftit minuti hekk u nħarsu ftit lejn dawn iż-żewġ ġenituri illi twildilhom dan l-iben wara tant u tant snin ta' stennija. Jiġifieri
mhux 40 sena di mu jistennew dan it-tifel. Iżda 80 sena, jekk nużaw it-termini tat-test, immaġina ftit, jekk nilbes ftit iż-żarbun, is-sandli, għax ma kux jilbsu żarbun dak iż-żmien. U ngħid min jaf kieku jien bħala missier, min jaf kieku jien bħala om, x'expectations kien se jkolli fuq dan il-povru, mhux se ngħid iben, dan il-povru iben. Li tant nipproġetta pjanijiet fuqu li jiena forsi nista' nkun qed noħonqu. Għalhekk Alla l-imbierek nemmen li f'dan l-episodju apparti li qiegħed jittestja l-fid ta' Abraham qed jagħmel xi ħaġa ħafna iktar profonda u sabiħa minn hekk milli illi qiegħed jippreżenta the true gift of fatherhood lil Abraham. Biex f'kelma waħda jekk iridu nagħmlu sommarju ta' x'qiegħed jipprova jagħmel Alla ma' Abraham qed jgħidlu Abraham, tħobbu lil ibnek mela issagrifika l-idejat, il-proġetti, il-pjanijiet li inti għandek għal ibnek. Ħalli ibnek Iżak jgħix ta' Iżak, mhux ta' Abraham ieħor. And that is the gift of true parenthood, illi jiena nara fil-limiti ta' fejn nista' nasal u fejn għandi nieqaf ma' wliedi. Allura, qegħdin naraw li Alla mhux talli ma jerġax jibdilu, talli Alla qed jagħmel ġustizzja mal-ħajja ta' Iżak u don lil Abraham biex hemmhekk verament jiskopri the true gift of fatherhood. Tgħidli kemm tkellem b'mod enigmatiku Alla. Iżda fil-verità Alla hekk jitkellem magħna u jitkellem magħna b'dan il-mod mhux għax iħobb ikun ta' diffiċli. Għalkemm naħseb xi kultant iħobb jinbixna xi ftit ta'. Iżda jitkellem ħafna drabi b'mod enigmatiku għaliex jixtieqna illi l-vjaġġ tagħna ma' nfusna nagħmluh fil-milja tiegħu. Ħafna drabi aħna min jaf kemm il-darba naraw fl-iskrittura li l-bniedem jistaqsi mistoqsija u Alla jwieġeb mhux bitweġib, m'għożda b'mistoqsija. U narawha fid-dinja anke professjonali, jien naf ma' psikoterapista, ma' tabib, ma' direttur spiritwali. Ħafna drabi nidħlu session mimlijin mistoqsijiet u pretendu li ħanorġu mis-session b'ħafna iktar tweġibiet. Iżda ħafna drabi iktar milli tweġibiet noħorġu b'iktar mistoqsijiet. Dawk il-mistoqsijiet li jagħmlulna l-professjonisti huma importanti għaliex jisfidawna nistaqsu lilna nfusna u tweġiba mhux tiġi preżentata lilna fuq platt tal-fidda kif jgħid il-Malti nippretendu li l-bajtra taqaf ħalqna. Iżda li jiena nagħmel dik il-mixja interna li ħatejni nikber bis-serjetà. U allura ħafna drabi ma' Alla l-imbierek ħansib iktar mistoqsijiet milli tweġibiet diretti, iżda mistoqsijiet li Alla ħajjejni nweġibhom meta jiena nikkopera miegħu. Allura niskopri l-identità ta' dan Alla minnu. Ekku. U forsi anke biex inkomplu ma li qed niddiskutu f'dan kollu, x'inhi l-identità li niskopru f'Alla? Alla illi huwa il-veru Abraham. Alla li huwa missier il-ħniena. Alla missier il-ħniena u għajn ta' kull faraġġ. Illi kifet l-esperjenza tal-ħajja mhux dejjem ħalluna naraw ir-realtà. Li l-esperjenza tal-ħajja forsi jimbuttawna biex naħsbu illi Alla biddel femtu. Iżda mhux talli hekk talli Alla juri lilu nnifsu verament kif inhu bħala jirrevela lilu nnifsu, juri lilu nnifsu bħala l-Alla li huwa missier il-ħniena. Interessanti li Abraham meta mbagħad jiddeċidi li joffri lill-ibnu f'sagrifiċċju, allura dan Abraham li kien lest li jkisser il-pjan tiegħu biex iħalli l-pjan ta' Alla jifjorixxi biex jagħti l-libertà lil Iżak ikun Iżak kif fil-verità hu. Alla jipprovdilu dak l-imbierek oġol jew dak il-gidi li kien maqbut mill-qrun tiegħu u jsemmi l-post Abraham Jahwe Jireh. Alla jara. Alla li jara hu. Allura il-muntanja ta' Alla li hemm il-provvidenza.
Interessanti, Alla li jara, Alla li juri lilu nnifsu li fija naraw il-providenza. U ħafna drabi din tiġri fil-ħajja tagħna. Min jaf kemm nkunu f'sitwazzjonijiet ta' tbatija, f'sitwazzjonijiet imwera, nkunu down in the lowest of lows, u aħna ngħidu meta tmiss il-qiegħ, the only way is up. Ma jista' jkun li mmiss il-qiegħ noħroġ il-baqqun u nkompli nħaffel. Basement ta' Sewwa? Ekku. Iżda Alla jsibni hemm fejn inkun. Ħafna drabi ma narax, ovvjament, fil-mument ta' dlam minix ħanara lil Alla. Iżda x'jiġri? Inħares lura u nara li Alla verament huwa providenza, li Alla verament kien qed jara, u nara illi Alla kien qiegħed hemm miegħi jimxi pass pass. Minkejja li dak iż-żmien ma rajtux. Iżda ħarist wara u rajtu għax kien hemmhekk. Tul istorja ta' Abram naraw jibni ħafna artali għal daqstant binjiet permanenti għal Alla, però għalih kien jibni bistinet. X'tgħidilna din l-immaġini? Ara naħseb jiena l-ewwel ħaġa li nerġa' nsemmi hija dik il-frażi ta' Father Paul Ketkut il-Ġiżwita. We are birds in flight. U din turi il-fatt li l-bniedem li Abram bena tinet, il-ħajja nomadika, hija l-parabola tal-ħajja tal-bniedem illi huwa nomadu f'din id-dinja, ultimately issa pajjiżna hemm il-verament pajjiż tagħna. Iżda lil minn dan kollu għax forsi dik kienet il-kritika ta' Marx u l-kritika komunista li l-fidi tagħna isma' qed tippreżentanna l-kejk fis-sema, mela f'din id-dinja allura naċċettaw kollox mhux qed jgħid hekk. Anzi, qed jgħid isma' aħna ko-operaturi ta' Alla f'din il-ħajja. Tantu hekk illi fil-waqt li Abram bena artali binja permanenti, tantu hekk li nistgħu ngħidu li anke f'dalijiet arkeoloġiċi ta' artali ta' eluf ta' snin ilu għadhom jinsabu fid-deżert tan-Negev case in point. Min jaf kien hemm xi artal minnhom li bni Abraham, ma nafux ovvjament, m'hemmx il-firma tiegħu taħt l-opra tal-arti. Iżda interessanti li dan Abram li jibni xi ħaġa permanenti lil Alla li huwa permanenza, ħafna drabi spiss ninsew illi dan l-Alla li huwa permanenza iddeċieda u għażel illi jgħix fit-tinet magħna l-bnedmin. Case in point, naqraw ftit paġni iktar il-qudiem meta jiftaħ il-ktib tal-Eżodu li l-Alla li jagħżel li jgħix fost il-poplu tiegħu fit-tinda tal-laqa, fit-tinda tal-preżenza, fit-tabernaklu, dak li nsejħulu t-tabernaklu, li mhux it-tabernaklu tagħna sewwa, imma t-tabernaklu li kien it-tinda fejn jiltaqa' Mosè skużawni ma' Alla l-imbierek u hemmhekk jiddiskuti l-ħtiġijiet tal-poplu. Iżda dan Alla li jagħżel jgħix fit-tinda magħna l-bnedmin fil-persuna ta' Sidna Ġesu Kristu. Interessanti li il-frażi li aħna nitolbu tant fl-Angelus u l-verb sar bniedem u għammar fostna. Meta naqrawha bil-Grieg, naraw il-kelma sar laħam u bil-Grieg il-verb qiegħed eskenozen, mill-kelma skene li tfisser tinda. U waqqaf it-tinda tiegħu fostna. Sabiħ immens. Allura il-kontra ta' dak li prova jagħmel il-bniedem f'Babel. Ekku. Meta bena dak iż-żigurrat, torri, identità, ikona tal-istabilità. Il-bniedem li jipprova dejjem ikollu kontroll fil-ħajja tiegħu. Fil-verità Ġesu jgħidilna x'kontroll trid ikollok. Inti jiena qas inkapaċi nagħmel xara minn ġismi bajda jew sewda, nista' mhux immur għand il-hairdresser biex nisboħ. Kif jerġa' jibda jikber ix-xahar, jerġa' jibda joħroġ mill-eruq, jerġa' joħroġ l-abjad, ġifieri. U din hija tagħlima profonda ħafna, life is all about letting go. Meta jiena ngħix f'tinda jfisser li m'għandix eruq. M'iniex ikkakmat ma' post, imma I let go of what I have, nippakkja t-tinda u niċċaqlaq post ieħor. U dan Alla li jiddeċidi li jgħix ġo tinda juri kompli jikkonferma illi Alla
qed jagħmel dan il-pass, dan il-vjaġġ, pass flimkien miegħi. U dan qawwilna qalbna. Għaliex xejn ma jbeżżana u jaqtalna qalbna. U forsi u dan li għadek kif qed tilnassa, hemm xi mistoqsijiet li nistgħu nistaqsu aħna nafusna? Naħseb l-ewwel mistoqsija li għandi nistaqsi lil nnifsi anke f'din il-mixja tar-randan hija x'qed iżommni ikkakmat ma' fejn jien. U x'inhi s-sitwazzjoni? Tista' tkun anke sitwazzjoni li mhix neċessarjament negattiva, iżda li jista' jkun mhix qed tħallini nikber. Forsi l-fatt li qed nagħti ħafna importanza lix-xogħol tiegħi, jew xi aspett fil-ħajja, jew xi persuna li mhix qed tħallini nikber fil-ħajja tiegħi. Jista' jkunu ħafna affarijiet. X'qed iżommni milli nikber fil-ħajja tiegħi? X'qed iżommni rooted f'dan il-post? X'permanenza qed nipprova nagħti lill-ħajja tiegħi? Forsi nsib li l-nifsi li minix qed inkun kapaċi nkun liberu bħala Abram, ngħix ġotinda, imma rrid nibni dan iż-żigurrat tal-Babilonja li jżommni hemmhekk ikkakmat. U naħseb jiena it-tieni u l-aħħar mistoqsija għandha tkun din. Hekk fejn naħseb li jiena nista' nikber fil-ħajja tiegħi. Jekk jiena m'iniex ħanibqa' kakmat, imwaħħal fejn jien, fejn nista' nasal. U ħafna drabi id-destinazzjoni m'hemmx tweġiba għaliha, ġifieri din hija mistoqsija li qed nagħmel li nnifsi li naf li tweġiba fiżika m'hemmx. Iżda mbagħad hemm it-tweġiba spiritwali. Alla kemm jiena konxu li Alla jixtieq laqqani miegħi nnifsi. U għax ilaqqani miegħi nnifsi, hemmhekk insib l-identità vera ta' Alla. Missier il-ħniena. Nerġgħu nibdu. Interessanti kif erġajna. Nerġa' propju minn fejn tlaqna. Dan hu l-awgurju tiegħi. Li niskopru l dan Alla li dejjem lest li jagħmel li jimxi pass magħna fil-ħajja. U fuq dak il-punt nistiednek biex tigwidana ftit f'talba biex nagħlqu din it-taħdita. Hekk mulej Ġesu inti li għażilt li itterraq fit-toroq tal-art imqazza, passi fiżiċi, konkreti, f'din id-dinja, għażilt li tkun wieħed bħalna f'kollox minn barra dnub. Hekk fik naraw Alla li jrid jidħol f'intimità mal-bniedem, f'Alla li jinteressaħ tant mill-bniedem illi jiddeċidi li jagħmel vjaġġ mal-bniedem. Hekk fil-waqt li nirrikonoxxu dan is-sabiħ u din il-grazzja fil-ħajja tagħna, nitolbuk tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħalli ma naqtaw qalbna qatt sabiex niskopru is-sabiħ li ma nibqgħux imwaħħlin. Niskopru s-sabiħ li dejjem niskopru l-identità tagħna. Fuq kollox, is-sabiħ li niskopru lilek kif tassew inti. Hekk ningħaqdu ma' Sant Wistin li fit-talba tiegħu jitlob qalbna ma ssib qatt mistrieħ jekk ma tistrieħx fik. Għatina din il-grazzja li nibqgħu dejjem infittxuk ħalli qalbna verament tistrieħ fik għax inti biss tista' tkun il-milja tal-qalb u l-ħajja tagħna. Grazzi ħafna Joseph u nittama li anke dawn l-episodji flimkien anke isarfu li nagħmlu daqsxejn homework ukoll u niskopru minn aħna. Grazzi lilkom tal-istedina u l-awgurju tiegħi għal randan sabiħ għaliex iċ-challenge joffri s-sabiħ, allura qaddis.